Il-Gvern iffirma ftehim mal-organizzazzjoni volontarja Home Economists in Action li se jkun mifrux fuq 3 snin li ġejjin. Din l-organizzazzjoni tella bosta korsijiet fil-komunità bil-għan li jinħoloq għarfien li jippromovi stili ta' ħajja aħjar, ippjanar baqal u talim ta' ħiliet. Il-ftehim kien konkluż bejn il-Ministeru għall-Familja, Drittijiet ta' Tfal u Solidarjetà Soċjali flimkien ma' Segretarjat Parlamentari għall-Gvern Lokali u Komunitajiet b'finanzjament ta' 123,000 euro fuq perjodu ta' 3 snin għal 16 il-kors differenti. Dawn id-dettalji ngħataw waqt konferenzi tal-aħbarijiet mill-Ministru Michael Falzon. Qal li dan huwa eżempju ċar ta' kif il-Gvern qed ikompli jgħin għaqdiet mhux governattivi biex jagħmlu xogħol siewi fil-komunità. Dan huwa parti mill-impenn tal-Gvern ta' min jgħid li l-nefqa fuq dawn l-agreements din is-sena telet somma ta' 15 miljun meta sa ftit snin ilu konna qed nitkellmu fuq somma ta' madwar 3 miljuni. Fil-fatt il-finanzjament għal fuq Public Social Partnerships għal din is-sena tela l-15 miljun euro bil-maġġoranza tal-organizzazzjonijiet li jirċievu l-għajnuna jkunu jaħdmu mill-qrib ma' persuni vulnerabbli stqarr il-Ministru Falzon. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali u Komunitajiet Silvio Parnis saħaq fuq kemm l-edukazzjoni hija importanti u fuq kemm dan il-kors huwa kruċjali għax jgħin lil dawk li jieħdu sehem fih jiksbu informazzjoni u ħiliet li bis-saħħa tagħhom jimxu aktar il quddiem f'ħajjithom. Flimkien ukoll inħajru nies kif għandhom ikollhom aktar għaqal fid-dar. Huwa kors interessanti li issa ilu għaddej xhur sħaħ. Waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet ingħataw ċertifikati lil dawk kollha li temmew il-kors b'suċċess. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.